Ebda konferma jekk il-Gvern hux se jżomm is-sistema tal-Ispiżerija tal-Għażla tiegħek. Skiet assolut mill-Gvern Laburista dwar il-POIC fl-isfond tal-problema dejjem tikber ta' mediċini out of stock. Anke fil-Parlament il-Gvern mhux qed iwieġeb għal mistoqsijiet dwar din l-iskema. Waqt il-programm iswed fuq l-abjad ta' Sibt filgħaxija preżentat minn Frank Bsajla, il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar is-saħħa Claudio Grech qal li ġimgħa ilu għamel mistoqsija parlamentari biex il-Gvern jgħid jekk hux beħsibu jżomm jew jekk hux se jżarma is-sistema tal-Ispiżerija tal-Għażla tiegħek. Sa issa qatt m'hemmx tweġiba. Claudio Grech qal li dan ikompli jżid mal-inkwiet u tħassib tal-familji Maltin li llum qed isibu mijiet ta' mediċini out of stock. Dan il-Gvern fakkar Claudio Grech kien wieħed li se jwassal il-mediċini fid-djar tan-nies. Illum dawn il-mediċini lanqas l-ispiżeriji mhu qed jaslu. Domanda kienet speċifika wkoll fejn tajt. Jekk il-Gvern u bħala Ministru ovvjament tas-Saħħa għandux l-intenzjoni illi ibiddel il-mod ta' kif il-pazjenti jakkwistaw il-mediċini. U bla risposta. U l-Ministru qalli illi ħaj jirrispondini f'xi seduta oħra, ġifieri effettivament ma jirrispondi. L-istess programm saret intervista mal kellimi tal-Partit Nazzjonalista dwar il-Finanzi Tonja Fenek. Mistoqsi jirrispondi għal kritika tal-Gvern li hu jaħti għad-djun kbar li għandha l Malta. Tonja Fenek qal li l-Gvern qed jonfoħ iċ-ċifra ta' dejn li għandha l Malta u spjega kif din l-azienda għandha ħafna assi, filwaqt li spjega kif Gvern Nazzjonalista investa f'interconnector u pipeline tal-gass. Huwa inqas u jikkonfermah li huwa inqas l-istess Ministru tal-Finanzi illi meta kien hu qed jikkummenta dwar dan il-ftehim maċ-Ċiniżi fejn kulħadd jaf li l-somma li qed tissemma jieta madwar 200 miljun l-investiment li sa jsir miċ-Ċina fil-Korporazzjoni Malta, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal u dan sa jgħin biex innaqsu id-dejn tal-Malta bin-nofs. Mela jekk sa jgħin 200 miljun biex innaqsu d-dejn tal-Malta bin-nofs, hemm xi ħadd li mhux qed jgħidilna l-verità. 400 miljun id-dejn jew 850 miljun. Mistoqsi kiex kontradizzjoni l-Partit Nazzjonalista qed ikun xettiku dwar prospetti ekonomiċi ta' pajjiżna meta Moody's stejbet ir-rating ta' Malta, Tonja Fenek qal li Gvern Nazzjonalista ħall ekonomija b'saħħitha. Iżda issa l-Gvern Laburista se jiġbor 50 miljun euro f'taxxi indiretti, deċiżjoni li ġġib piżijiet kbar fuq il-familji.